Minkejja li għaddiet sena mill-ewwel minn sensiela ta' protesti li nżammu fit-toroq tal-Belt Valletta b'messaġġ kontra l-impunità tal-Gvern Laburista u minkejja li għaddew 37 xahar mill-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia, il-Maltin u l-Awċin għadhom qed jistennew li ssir ġustizzja. Dan jibqa' l-messaġġ tas-soċjetà ċivili sena wara li l-poplu niżel fit-toroq biex iwassal messaġġ qawwi lill-Gvern ta' Joseph Muscat. Sena wara l-arrest ta' Jürgen Fenech minn fuq id-dajsa privata tiegħu kif ukoll minn meta Chief of Staff ta' Kastilja Keith Schembri kien waqqa libel li fetaħu stess għax ma rridx jinkrimina lilu nnifsu. F'diversi okkażjonijiet il-Maltin u l-Awċin inġabru quddiem il-bini tal-Parlament jew quddiem il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija u talbu riżenja tal-Prim Ministru Joseph Muscat u tal-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar. Missjoni li rnexxiet għax eventwalment kemm Muscat kif ukoll Kutajjar irriżenjaw. Madankollu u wara sena minn dawk il-protesti, il-poplu għad għandu ħafna mistoqsijiet mhux imwieġba. Sena wara, l-organizzazzjonijiet Repubblika u Occupy Justice tellaw xandira fuq Facebook li matula tennew is-sejħa favur il-ġustizzja, partikolarment fil-konfront ta' Muscat li sa qabel ma bdiet toħroġ il-verità beda jsejjaħ lilu nnifsu invictus. Waqt ix-xandira, il-President ta' Repubblika, Robert Aquilina, qal li s-sitwazzjoni preżenti xejn ma jifeliċi, għalkemm qal li hu ottimist ħafna għall-futur, speċjalment wara li l-assassinju ta' Defni Caruana Galizia kixef tmermir kbir fl-istituzzjonijiet. Situazzjoni preżenti xejn mi feliċi, però jiena nemmen illi daw il-problemi għad jissolvew. Pero għat jissolvew għaliex il-poplu bil-mod qiegħed jifhem illi ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk. Aħna f'pajjiżna il-qtil ta' Defni kixef tmermir ta' valuri u istituzzjonijiet. Min-naħa tagħha Louise Vassallo f'isem Occupy Justice qalet li hu importanti li l-messaġġi lis-soċjetà ċivili bdiet 3 snin ilu jibqgħu għaddejjin sakemm toħroġ il-verità kollha. Ma kienx faċli dawn l-aħħar xhur li aħna kulħadd maqful ġewwa u rridu xorta ngħaddu l-messaġġ, imma rridu nibqgħu għaddejjin u rridu nibqgħu għaddejjin mhux aħna bħala Occupy jew Repubblika biss, bħala poplu. Fix-xandira ipparteċipa wkoll l-avukat Mark Fenech li qal li għalkemm il-pajjiż qed jaqla l-frott tal-protesti ta' sena ilu fost l-oħrajn billi nfetħet l-inkjesta pubblika brabta mal-assassinju ta' Defni Caruana Galizia irridu nirrikonoxxu li għadna ma wasalniex. Qabela jaf postu għal Muscat. Allura qabel għandu s-suddizzjoni minn Muscat, allura mhux se joħodha kontrih. U l-opinjonista Andrea Delicata qal li mhux biżżejjed li Muscat u dawk qrib tiegħu refgħu ir-responsabilità politika hekk kif hemm bżonn li tintrefa' wkoll ir-responsabilità kriminali. Le, mhux biżżejjed tiltu mara, biżżejjed qed tisirqu il-poplu Malti miljuni kuljum. Biżżejjed għax irriżenja wieħed qiegħed daru l-mellieħa, liħor jaddaru burmarrat. Il-kellima appellaw għal aktar integrità fil-politika fejn hu meħtieġ li jsir dak li hu sewwa anke fejn ma jidirx. Qalu li jekk nieqfu nagħmlu dan nirriskjaw li nitilfu l-ġustizzja, id-demokrazija u s-saltna ta' dritt.